Mela l-iskola kien hemm il-vizzju ta' daw il-ħodwar, il-bulis. Jien ma kontx bulis. Jien akont. Il-bulis. Però kienu jibbulja. Illi kienu jsibu lil-nażar, lil-nażar, u waqt li tkun qed timxi, eżempju. Tejjeb. Kienu kun hemm tiftakrhom daw kil-lasti li jiċċoqelqu illi inti eżempju meta flok tuża l-ground. Fil-mod propju tijaw tuża nofsu nofs, għax kienu kun hemm eżempju żewġ lessons f'daqqa tal-pi, qed tifhem, taf xi ngħid. U inti di kienet tkun għalax health and safety dak iż-żmien, di kienet tkun l-asta tal-ħadid movable, x'kienu jagħmlu l-bulis. Kienu jpoġġu fuq iċ-ċint bil-biċċa tal-lasta, bil-biċċa tal-lasta f'idejhom, kif jaraw xi ħadd għaddej qisu nassa, qisu nassa tal-ġriedel. Kif jaraw xi ħadd għaddej jagħmlu daqqa hekk, bum, taf kif? U jtuk daqqa tal-lasta ġifri qisu isek light, daqqa ta' karozza. Tajjeb? U jiena l kemm kont għandi form 1. Violenza di. Kont kwit, ma dak iż-żmien. Għasu xej muxej. Ċajta dik, ċajta. ċajta, ċajta. Ma nafux aħjar. Ġifiri, l-affarijiet, ġifiri inti maċtu kontu tuħdu l-għuna għarbla, ġifiri kienu jċajta u maħna fil-forma, kienu jgħabdu l-għarbalun u jitfaw jarmu għonna. Dik ċajta. Dik ċajta. Vera ċajta sajba. Dik, un batek tajt l-għal fi għamil t-lijak. Nuk għalla biex jċajta u jitfaw l-għak il-ballon fuq il-bejt, biex ma t-labx iktar. Tajba. Jow batlu l-għak il-basket, eżempju. Man bat inti f-moħħok tajt s-sal. Ma l-bullying kien iġi minn fuq għalis fil-anka ġinjanka mit-tiċ. Jena kelli t-tiċ il-partikolari, kien jitħu għajd l-għak oħroċ il-pitazz, oħroċ il-ktimp, riga, bajro, goma, jekk ikollok għal-ħars għat il-pocket. Jiġi jekk ikun tal-ħadiet ittik daqqa ta' ponu jaffiġulek. Jekk ikun il-pocket mhux tal-ħadiet jarmiwlek mittieqa moġibu. Jifieri dak kien. Jien naħseb dak iż-żmien kienu jħoġġu nisib dixxiplinat, però. Ħankompli lek l-istorja. Jien għaddej u naqla daqqa tal-asta. Imma meta ngħidlek ħassru l-sentimenti bħal meta tara l-kartus u tħossek. Naqta kont bikkej. Qas xej, le, meta kont żgħir kont bikkej ħafna. Imma mbagħad meta kbilt ma kontx inkun irid nurihom illi weġġajt. Tifkif żommejt aqqas ta' wix. Hija weakness dik. Baqajt miexi. Ma little did I know li kienu iddiżlukaw lill-ispalla taf kif u kelli mmur għand in-ners tal-iskola u faqqa wieli back in place. Imma bqajt miexi bħal soldat biex nurihom illi ma waġġawniex. Mur għajdilhom illi kont qed nibki minn uġieħ. Minn hawnhekk jalla dawk li jagħmlu wieli illum alright. U spalli tagħhom alright. U menti li tnejn minnhom ma nafx min huma imma naf kif jidhru bis-serja ta' true story din. Traumatizzaw se tagħmilhom. Xej. Dak kollox jitħallas. Look at me now, wejde l-omu. Kollox jitħallas, kollox.